Għadkom ma sraqtux biżejjed, tafdawhomx, terġax tipprova tisraqna. Verament libtu pajjiż ta' taħt fuq. Dawn huma biss ftit mill-ħafna kummenti ta' kritika illi ħallew in-nies fil-konfront tal-Prim Ministru Robert Abela. Dan wara li matul il-ġurnata ta' Tlieta il-Gvern ħabbar il-Viżjoni 2050. Viżjoni illi fiha tinkludi ftehim mal-privat fejn jidħol is-settur tas-saħħa. Ftehim illi pajjiżna diġà rabħalu. Dak tal-Vital Su Stewart. Kien fid-dawl ta' din it-tħabbira li n-nies ħarġu jikkritikaw b'saħħa lil Abela illi stqar li Gvern Laburista se jkun qed jibqa' joffri servizz ta' eċċellenza fl-isptarijiet Maltin, kif skontu diġà qed joffri. B'numru ta' individwi li appellaw lil Prim Ministru sabiex ma jisraqx lil poplu Malti wawċi għal darb'oħra u fuq kollox sabiex l-ewwel iġib lura l-400 miljun euro illi jinsterqu mid-dil fraudolenti ta' Vital Su Stewart imbagħad wara jevalwa ċ-ċans ta' ftehim ieħor mal-privat. Ħafna kummenti kixfu l-gideb illi mexa bih il-Gvern brabta ma' dan l-iskandlu tal-isptarijiet bil-kritika qawwija tkun l-aktar għal fatt li dan il-Gvern mhux wieħed li tista' tafda għaliex litteralment għaleb pajjiż ta' taħt fuq. Fuq il-medja soċjali ħafna fakru kif pajjiżna diġà radil fis-settur tas-saħħa u esperjenza l-frott ta' ftehim mal-privat. Ftehim illi ħalla sptarijiet iffullati, sptarijiet sa jaqgħu biċċiet, settur tas-saħħa li krolla u 400 miljun euro misruqa mill-but taċ-ċittadin Malti. Iżda minkejja dan Robert Abela tenna illi kemm ilu mexxej tal-Lejberu dejjem mexa b'governanza tajba. Fil-waqt illi surrealment stqar illi huwa għaleb il-pajjiż ta' taħt fuq. S'issa din nitkellmu fuq x'jista' jkun u fuq il-kif u fuq spekulazzjonijiet. Jiġifieri dwar kif il-proġetti eventwali ta' investimenti ulterjuri fil-qasam. Sigura li mhux ħajkun hemm frodi bħalma kellna però. Skużi? Sigura li mhux se jkollna frodi bħalma kellna. Jiena il-governanza li biha ħanitkellem fuq l-2020 il-qudiem titkellem waħedha l-governanza tajba li mxejna biha. Il-Gvern baqa' jħallas il-Vitals. 13 il-qudiem saru riformi kbar mill-2013 sal-2020 saru riformi kbar fil-qasam tal-governanza wkoll. Jiġifieri qlibna ta' taħt fuq dan il-pajjiż. Fost ħafna propaganda Tlieta tħabbret il-Viżjoni 2050. Pjan illi kellu jkun wieħed li joffri niċċeċ ekonomiċi ġodda u pjan għal investiment innovattiv. Iżda sa issa jidher illi qatt ma hemm l-ebda direzzjoni konkreta ta' kif il-Gvern ta' Abela se jkun qed iwettaq dan il-pjan. B'wieħed mill-aktar aspetti li qed jinkwieta lin-nies ikun propju l-ftehim mal-privat fis-settur tas-saħħa.